Mis-servizz ta' trasport b'xejn għall-istudenti kollha f'pajjiżna qed jibbenefikaw aktar minn 26,000 student, 14,000 li jattendu fi Skejjel tal-Istat u 12,000 li jattendu fi Skejjel tal-Knisja u Indipendenti. Da filwaqt li l-ispiża li qed jiffrankaw il-ġenituri li kienu jħallsu għal dan is-servizz li beda jkun provdud bla ħlas mill-Gvern minn din is-sena skolastika hija ta' madwar 550 euro fis-sena għal kull wilt. Barra minn hekk huwa stmat li qed ikun hemm 3,000 karozza inqas fit-toroq fil-ħinijiet li jiftħu l-iskejjel. Biex kollox ma kollox, il-benefiċċju ekonomiku li qed tħalli din il-miżura huwa ta' erbatax-il miljun u 300,000 euro. Dan skont starriċ li sar mal-ġenituri mill-kumpanija tal-awdituri Grant Thorthon li riżulta kif ma' 30% ta' min qed juża s-servizz ma kienx jużah is-sena li għaddiet. George Vella minn Grant Thorthon spjega l-benefiċċju sostanzjali frott din l-inizjattiva. L-istimi ta' kemm inqalaw karozzi minn fuq it-traffiku, kemm hemm benefikat soċjali u ekonomiku huma qed juru figuri inkoraġġanti li l-ispiża tal-Gvern hija inqas minn benefikat li qed jinħass mingħand il-ġenituri li qed jużaw is-servizz. F'nofs il-ġimgħa l-Ministru Evarist Bartolo u s-Segretarju Parlamentari Clifton Grima bakru ma' ċkejknin li jattendu l-iskola primarja ta' Pembroke fejn raw kif qed taħdem is-sistema ta' trasport. Wieħed ukoll irid isemmi l-fatt illi din huwa proċess kontinwu fejn qegħdin naraw illi matul iż-żmien li ġejjin ikun introduzzjoni ta' apparat teknoloġiku fejn permezz tiegħu il-ġenituri ikunu jistgħu minn fuq il-mobile phone tagħhom jiċċekkjaw propju fejn waslu u lilhom. Minkejja l-frott li diġà ħallit din il-miżura fi 3 ġimgħat, il-Ministru tal-Edukazzjoni qal li qatt hemm mijiet oħra li għadhom mhux jinqdew. Irridu nkomplu naħdmu nagħmlu dak kollu possibbli biex ikollna aktar kumpaniji li jinvestu biex iġibu vetturi u naraw kif inħajru u nħarġu iżjed persuni biex iġorru dawn il-vetturi ħalli dan is-servizz ikun jista' jilħaq lil kulħadd.